Qiegħed ikompli joħroġ fil-beraħ kemm ir-rejd li wettqu l-Pulizija tal-Belġju u l-Ġermanja fil-kwartieri tal-Partit Popolari Ewropew brabta ma' skandlu ta' korruzzjoni fetaħ beraħ il-kaxxa ta' Pandora għall-President tal-Partit Manfred Weber. Weber jaħdem spalla ma' spalla mal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil u mad-deputati nazzjonalisti fil-Parlament Ewropew Roberta Metsola u David Casa. Issa anke l-eks-President tal-PPE stess u eks-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk li f'pajjiżu fil-Polonja waqqafu jmexxi partit bl-isem Pjattaforma Ċivika qed jagħmel l-almu kollu tiegħu biex iżomm id-distanza minn Weber u sħabu. Il-Pjattaforma Ċivika hija partit ċentru-lemini fil-livell Ewropew tagħmel parti mill-Partit Popolari Ewropew. Wara l-ġimgħa l-oħra il-Partit Popolari Ewropew kellu jħassar laqgħa li kellu pjanata li ssir fil-kapitali Pollakka qed jiġi nnutat bil-kbir is-silenzju ta' Tusk. Is-sit internazzjonali tal-aħbarijiet Euractiv irrapporta li fil-fatt kien il-Partit Pjattaforma Ċivika ta' Tusk li talab li tmexxija tal-PPE biex tiġi kkanċellata l-laqgħa tal-istess partit li kellu jagħmel f'Varsavja. Dan għamlu għax il-medja Pollakka kienet bdiet torbot mal-Partit tal-Pjattaforma Ċivika l-iskandlu tal-investigazzjoni tal-Pulizija dwar il-manager tal-kampanja elettorali ta' Manfred Weber għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew tal-2019. Il-partit ta' Donald Tusk ma jistax jaffordja li jsiru din il-ħsara f'sena li fija se jaffaċċja elezzjoni ġenerali fil-Polonja. Il-Euractiv irrapporta li żewġ sorsi differenti minn ġol PPE nnifsu konfermawlu li d-delegazzjoni Pollakka fil-PPE esprimit ħassib serju dwar dawn l-aħħar żviluppi u dwar ħsara politika li saret b'dan l-iskandlu li fih involut persuna qrib ħafna ta' Manfred Weber li l-familja politika Ewropea taċ-ċentru lemin. Fir-rejd fuq il-kwartieri ġenerali tal-PPE fi Brussell, il-Pulizija ċċekkjat il-kompjuters u talbet għal dokumenti u dejta brabta ma' inkjesta li għaddejja dwar allegata korruzzjoni waqt il-kampanja elettorali ta' Manfred Weber 4 snin ilu għall-Parlament Ewropew.